Il-biċċa l-kbira tal-films li naraw huma bbażati fuq kotba. Ġifri jkun l-ewwel aktar x'twielet il-ktieb u mbagħad minnu ħareġ il-film. U dan huwa l-każ ta' Rampuċu f'Belt il-Ġobon. L-ewwel kellna l-ktieb, mbagħad minnu ħareġ il-film. Jiena dejjem ngħid it-tnejn ituni pjaċir, il-ktieb itini pjaċir mod, il-film itini pjaċir mod ieħor. Il-film itini gost li l-ktieb ma tgħawlix u l-ktieb jitini gost li l-film ma jkunx tani. Imma kemm hu sabiħ li tieħu gost tat-tnejn. U għalhekk issa wara li rajtu jew għadkom ħataraw dan il-filmat naħseb tajjeb illi taqraw il-ktieb għax fil-ktieb għandkom l-istorja kollha. U meta taqra l-ktieb inti ħa tapprezza forsi aktar il-film għax inti ħa tara il-pedament tal-film minn fejn ġie. Nawguralkom li tieħdu gost kemm bil-film kif ukoll bil-ktieb. Insellmilkom.